Is-Soċjetà Maltija tal-Scale Models bdiet topera 41 sena ilu u propju sena wara saret l-ewwel edizzjoni tal-esibizzjoni tal-istess soċjetà. Din is-sena s-soċjetà qed tiċċelebra l-40 sena mill-ewwel esibizzjoni ta' diversi modelli fosthom ajruplani, karozzi, dgħajjes u affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-istorja, fosthom gwerer, affarijiet militari u anke ċivili. Kyle Mizzi, il-PRO tas-soċjetà stqarmana kif l-eżibizzjoni li ser tkun qed tiftaħ il-bibien għall-pubbliku il-ġimgħa u li għaddejja fil-Mużew Marittimu tal-Birgu, wieħed jista' jsib diversi modelli li ilhom jiġu esebiti għal bosta snin. Ġifieri persi din is-sena niċċelebraw l-40 edizzjoni mill-exhibition tagħna. Iddeċidejna li ntellaw li nagħmlu mejda apposta li dak li jkun anke għalina bħala membri nfakru l-ewwel modell li aħna bnejna bħala klabb l-għajnuna ta' sħabna ġifieri. Bħala membri fis-soċjetà hemm madwar 60 persuna fil-waqt li nies li qed jipparteċipaw f'din l-esibizzjoni hemm madwar 40 persuna. Ħafna xogħol dejjem għaddej aħna bħala fil-ħin tagħna dejjem narmaw il-modelli. Meta jkollna ċans dejjem narmaw il-modelli. U kif ukoll fi żmien il-pandemija aħna ma waqafniex, jiġifieri kemm bħala meetings, bħala klabb konna ntaqgħu virtual jiġifieri, bħala meetings tal-klabb konna ntaqgħu virtual u kif ukoll bdejna nippreparaw ħafna mix-xogħol tagħna għax ħa nipparteċipaw għal World Expo wkoll. Kull min ikun jixtieq isir membru attiv fis-soċjetà jista' jagħmel dan billi żur l-esibizzjoni li ser tkun miftuħa bejn id-29 ta' April u l-1 ta' Mejju mid-9 ta' filgħodu sal-4:30 jew inkella jagħmel kuntatt mas-soċjetà permezz tal-paġna tagħhom fuq Facebook.